Fil-jiem li ġejjin operaturi ta' ħwienet fil-Crafts Village ta' qali se jiffirmaw kuntratt ġdid mal-gvern li permezz tiegħu se jingħataw it-titlu ta' ċens fuq il-postijiet minn fejn jaħdmu. Tul il-jum ta' tnejn negozjanti li jaħdmu mill-Crafts Village bdew jirċievu l-abbozz ta' dan il-kuntratt bilan li jkunu jistgħu jarawh fiktar dettall qabel imorru għall-firma finali. Intant wara ħafna snin ta' stennija, ix-xogħol fuq il-proġett ta' Crafts Village mistenni jibda is-sena d-dieħla. Il-villaġġ ilu mwiegħed mill-1992 iżda sar lum tħalla fista ta' abbandun. Brian Grima, sit ta' negozju fil-Crafts Village, fisser kif dan tefa' lura in-negozju tagħhom. Kienu jiġu ħafna nies, issa naqsu ħafna, drastikament, it-turisti, għax il-post ma jiġbdekx li tiġi Malta. Għalhekk l-aħbar li issa fl-2015 se jibda x-xogħol intlaqet tajjeb ferm. Li naqblu ħafna mal-proġett li jsir, għax ilu biex isir għal dawn l-aħħar 20 sena, tajjeb u naraw naqra brigade li ħajsir dal-villaġġ li għandu bżonn immens. Issa qed nistennew li fl-aħħar isir. Ix-xogħol fuq il-Crafts Village mistenni jibda la darba l-Kummissjoni Ewropea tapprova l-applikazzjoni ta' dan il-proġett, dan għaliex il-proġett se jsir b'fondi Ewropej. Ix-xogħol mistenni jdum għaddej bejn 18 u 30 xahar bis-sidien tan-negozju jittamaw li jitlesta malajr kemm jista' jkun. Dejjem inħarsu pożittivament, ġifieri jekk naraw il-proġett kif jitlesta ħajkun upgraded u kollox ġdid u kollox nadif u pulit, it-turist għandu fejn imur.